Carmel Kallejja ta' 55 sena minn Bormla nżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat li huwa spara barma u weddet lil żewġ persuni. Il-każ seħħ l-erba' li għadda għal ħabta tad-9:15 ta' filgħaxija fit-triq id-dejqa. Fil-qorti id-difiża qalet li żewġ persuni barranin marru l-akkużat dakinhar tal-każ. Id-difiża qalet kif il-pulizija sabet ukoll żgass mal-bib tal-akkużat. Ir-raġel li qal ma jaħdimx għaliex ma jarax wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Elton Brinkat ta' 42 sena mill-Marsa u Brendan Kakija ta' 33 sena mill-Birgu inżammu arrestati wara tresqu l-qorti mixlija li sarqu mowbajl u weġġu ħafif anzjan fl-ewwel jum tas-sena fil-Marsa. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni qalet li l-każ seħħ għall-ħabta tal-5 ta' filgħodu, meta allegatament l-imputati ħebbew għall-anzjan ta' 67 sena waqt li kien miexi fi triq is-salib tal-Marsa fil-Marsa. Id-difiża talbet għall-ħelsien ta' Brendan Kakija, hekk kif spjegat kif l-aħħar reat li għamel kien fl-2017 u r-reat mhux wieħed gravi. L-imputati li tnejn qalu li ma jaħdmux wieġbu mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrihom. Tliet Sudaniżi, tnejn ta' 18-il sena u ieħor ta' 29 sena, ingħataw sentenza ta' 6 xhur ħabs wara li ammettew li ppruvaw jaħarbu minn Malta. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Kristjana Bela spjegat kif il-ħamis b'11 ta' filgħodu u nofsinhar it-tliet immigranti ppruvaw jitilqu minn Malta ġo kontejner mix-xatt tal-Belt. Jimmy Mifsuta 40 sena mir-Rabat Għawdex inżamm arrestat wara tressa l-qorti ta' Għawdex akkużat li fost l-oħrajn ta' fastidju u kiser waħda mill-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Ir-raġel ġie akkużat ukoll waqt li kien qiegħed fil-binja tal-qorti f'Għawdex għeddet u kkaġuna ġrieħi ta' natura ħafifa fuq persuna.